L-imxija tkompli tħalli aktar vittmi f'pajjiżna kif fl-aħħar sigħat Malta reġistrat 5 fatalitajiet oħra b'kaġun tal-coronavirus biex issa t-total ta' mwiet tela għal 215. L-ewwel vittma kienet mara ta' 88 sena li kienet ikkonfermata pożittiva għal COVID-19 fit-22 ta' Diċembru. Fit-tieni każ mara ta' 93 sena li kienet ikkonfermata pożittiva għal COVID fit-13 ta' Diċembru. Fit-tielet każ mara ta' 86 sena li kienet ikkonfermata pożittiva għal coronavirus fit-13 ta' Diċembru fil-waqt li fir-raba' każ raġel ta' 95 sena li kien ikkonfermat pożittiv għal coronavirus fis-16 ta' Diċembru. Dawn l-erba' każijiet mitu il-ħadd fl-Isptar Mater Dei. Il-ħames każ kien ta' raġel ta' 77 sena li kien ikkonfermat pożittiv għal COVID-19 fil-21 ta' Diċembru u miet it-tnejn fl-Isptar Mater Dei. Fl-aħħar sigħat f'Malta nstabu 100 u każ ġdid fil-waqt li fihom il-virus 123 persuna biex it-total ta' każijiet li fiequ tela l dak ta' 10,791. In-numru totali ta' każijiet minn Marzu l-hawn issa tela l 12,426 fil-waqt li l-każijiet attivi huma 1,420. Fil-waqt li l-każijiet imħabbra tnejn għadhom qed jiġu investigati tħabbru d-dettalji tal-84 każ il-instabu il-ħadd fejn kien hemm 22 persuna li spiċċaw pożittivi wara kuntatt ma' membri tal-familja li kienu diġà magħrufa. 9 każijiet li kellhom kuntatt ma' xi ħadd pożittiv fuq il-post tax-xogħol, 18 persuna li kellhom kuntatt dirett ma' persuni pożittivi għal virus u 8 każijiet minn attivitajiet soċjali. Dan ifisser li 27 każ ma jafux minn fejn ħadu il-virus.